Il-maġġoranza tal-Maltin ma jaqblux illi għalissa għandu jinfetaħ l-ajruport Malti. Minkejja li Roberta Bela ħabbar il-ftuħ tal-ajruport mill-bidu ta' Lulju, stħarriġ li sar mill-ġurnal Times of Malta wera illi il-maġġoranza tal-parteċipanti huma tal-opinjoni li l-ajruport internazzjonali ta' Malta għandu jibqa' magħluq sas-sena d-dieħla. Apparti dan, huma ftit inqas minn terz dawk il-Maltin illi lesti li jsifru fis-sitt xhur li ġejjin ġala darba jkunu jistgħu jivvjaġġaw barra minn xtutna. 71% jinsabu konvinti illi minkejja li t-turiżmu huwa forza qawwija sabiex ir-rota ekonomika tibda ddur, l-ewwel ma tiġi hija s-saħħa għaldaqstant huma kontra li jinfetaħ l-ajruport f'dan il-perjodu. Jirriżulta wkoll il-11% biss lesti jsostnu t-turiżmu lokali dan is-sajf billi qattaw xi influkandi Awċin jew Maltin. L-istħarriġ wera fatti interessanti oħra. Pereżempju, l-aktar persuna f'data fejn tidħol il-gwida dwar il-COVID-19 fil-fatt hija il-professur Charmaine Gauci li tkawt il-fiduċja ta' 92% tal-Maltin u l-Awċin, segwita mid-Deputat Prim Ministru Chris Fearn. Fil-waqt li l-inqas wieħed fdat minnhom huwa il-Prim Ministru Roberta Bela, kif fl-opinjoni ta' ħafna, Bela huwa l-inqas wieħed kawt kif iwassal il-messaġġ tiegħu, bħal pereżempju meta sostna illi il-mewġ qiegħed fil-baħar. Semajt ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed, flok noqogħdu nbeżżaw bit-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa. L-aħjar ħaġa li jistgħu jagħmlu nies imorru l-baħar u jgawdu l-baħar. Mill-lat ekonomiku, terz tal-parteċipanti sostnew illi dħul tagħhom naqas drastikament fl-aħħar ġimgħat. B'terz ieħor mis-settur privat jgħidu illi għandhom inċertezza kbira dwar l-impjieg tagħhom. Id-daqqa tal-pandemija fissret illi l-qat issa tela l-11,000. Unions u korpi kostitwiti bħal Kamra tan-Negozji żgħar qed jinsistu għal intervent dirett min-naħa tal-Gvern għaliex l-affarijiet fejn jidħol ix-xogħol mhumiex jidhru sbieħ.